Żagħżugħ ta' 25 sena tilef ħajtu wara li waqa' madwar żewġ sulari f'sit ta' kostruzzjoni. Il-każ seħħ dalgħodu għal ħabta ta' 8:30 fit-triq il-Gallina f'San Ġwan. Il-pulizija marret fuq il-post u mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li Sirjan ta' 25 sena residenti bil-Kirkara kien waqa' minn għolji ta' madwar żewġ sulari waqt li kien qed jagħmel xi xogħol. Tim mediku assista lir-raġel iżda sfortunatament kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Dr. Noel Bartolo li fetaħ inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Raġel ta' 49 sena mix-Xewkija sofra ġrieħi gravi wara ħabta bejn il-mutur li kien qed isuq u Mercedes-Benz misjuqa minn raġel ta' 37 sena mill-Imsida. L-inċident seħħ ħabta ta' nofsinhar fi triq il-ferrovija Santa Venera. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Żagħżugħ ta' 18-il sena tilef il-kontroll tal-vettura li kien qed isuq u baqa' dieħel ġo żewġ vetturi pparkjati f'Ħażebbuġ. L-inċident seħħ il-bieraħ għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija fi triq l-Imdina. Fuq il-post immedjatament marret ambulanza b'tim mediku flimkien ma' tobba mill-emerġenza sabiex jassistu lil persuni involuti. Madankollu One News jista' jikkonferma li mal-wasla tagħhom fuq il-post ma sabu l-ebda persuna fil-karozza maħbuta. Kien għalhekk li saħansitra waslu uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili li għamlu tfittxija falqa fil-madwar. L-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Korp tal-Pulizija ma stax jikkonferma jekk iż-żagħżugħ involut ġiex identifikat mill-Pulizija wara investigazzjoni jew jekk kienx stess li ta' ruħu bidu u ammetta l-involviment. L-istess uffiċċju konferma ma' One News li fl-Isptar Mater Dei huwa ma nata l-ebda kura. B'hekk jista' jagħti il-każ li ż-żagħżugħ ma sofrix ġrieħi jew li rrifjuta li jingħata l-għajnuna medika.